ħanibdew minn hemm. Jiena nemmen illi hemm barra there is beauty. That beauty exists. Jiena ma u dina tista' toħodna f'dibattiti pjuttost kontroversjali f'dal xismu f'sens ta' jien ma nemmenx is-sabiħ u sabiħ u jeżisti hemm barra. Mhix kwistjoni ta' kollox jista' jkun sabiħ jgħidulek beauty is in the eye of the beholder. Le, jekk tara u di tista' tagħmel ġifi jekk tara dar raġel u dar raġel da isbaħ minn dar raġel jista' jiġi 10 li jgħidu li da joġobhom, imma jfissirx li da isbaħ minn da. U l-istess fuq biċċa fuq asfur. Ġifi l-asfur li huwa sabiħ jew isbaħ minn ieħor jeżisti. Ġifi beauty exists. Il-kuluri kif inhom qassam hemm fjura isbaħ minn oħra. Issa dik il-fjura isbaħ minn oħra għalija jista' jkun li x'imkien ġol Ġappun kulħadd jaħseb illi l-oħra sabiħa jien ma naħsibx. Jiena nemmen li there is beauty. Issa l-istess fuq l-arti għalija, ġib dak li nemmen hemmhekk nemmnu fl-arti. Ħadd ma jista' jiġi jgħidli li Picasso ma jafx ipinġi.